Radio 101 jiprezenta Rajt right, Malta Timbidel ta' Herbert Ganado. Jaqra Manuel Kauki. Malta kienet għada importanti bħala bazi navali. Il-kanal ta' Suez kien għadu it-triq tal-imperu u l-kapijiet tal-forzi armati ingliżi kienu ik-konfermaw it teżi nazjonalista li ma kienxem raġuni biex wieħed jaħseb illi kien ser hemm tibdil għallar fil-bazi navali ta' Malta. Dr. Baloch, wara il rapportijaw imbatħa il-parti tal-apostlu tal-integration. Indaħal insomma fi kwistjoni politika. U għamel xie osservazzjoniet li għajmu xita ta' kritika. U l-politiċi, naturalment, bidew jattakkawx. Il-politika fiċklet u erdet l-eżami objettiv tal-rapport serju tijaw li imbat sar il-bazi tal-izvilup ta' Malta. Waqt li il-Gvern ta' kien jgħati l-esti il-pjantijaw għal proposta tal-integrazzjoni mal-Ingilterra u Dr. Baloch kien jgħati jistudja il-pożizzjoni ekonomika u finanzjarja ta' Malta, saret ta' liba importanti fil-Gvern Ingliż. Il-Prim-Ministru Churchill li kien għala 80 sena u kellu diġa' tlet pubblici fuqu ir rezenja Jekk għad politiku Inglis li kellu minn dejjem edijat ċari dwar l-importanza strategika tal-Mediterran u ta' Malta, dana kien Churchill. Churchill matul il-gwerra kien intefa ġismu biex maħallix li l-Malta ta'a. Kienet saritlu, kif jajdinna, il-tabib tijaw Lord Moran, bħal ossessjoni xeffet kien seri kolla din ir-Reżenja ta' Churchill fuq il-proposta tal-integration. is suċessur ta' Churchill, mażul minnu stess, kellu jkun Aiden, li għamelżmin ministru tal-esteri. U Aiden kien imperialista, għat li iktar modern tal-iskola ta' Churchill. Imma kellu Aiden feħ dik ir-rieda tal-azzar li kellu Churchill. Churchill kien l-axar wieħed mit-trio Roosevelt Stalin. U Churchill li rebaħ il-gwerra kontra Hitler. Roosevelt mit fl-1945 u Stalin fl-1953. it mitu berridni ridni ta' pajjiżhom fidehom. Churchill irtira fl-1955. F'dawk is snin kien għalina importanti minn kien ikun imexxi il-gvern Inglis. Servizzi bleluf li kellhom magħhom it-tarzna il-flotta il-pożizzjoni kostituzzjonali tagħna bil-kwistjoni tal-integration fil-Borma, l-għajnuna lil Malta, ir-relazzjonijiet bejn Malta u l-Ingilterra, l-istess imperu li kien qiegħed jitbiddel fil-Commonwealth li Malta kienet għadha l-ikbar bażi navali tiegħu l-ġlieda tal-vant nofs kienu jiddependu kolla mixxejra tal-politika ingliża. Saret elezzjoni oħra fl-Ingilterra. Il-konservativi rebħu maġġoranza ta' 58 siġġu. Atli, il-kap tal-laboristi għal-20 sena irtira mill politika attiva u sar lord b'titolu ta' Earl. Gateskell, f'Diċembru tal-1955 sar il-kap tal-Oppożizzjoni u l-leader tal-Labour Party. Xeffett kien ser kollu dan it-taqlib kollu fuq Malta. Il-figura ta' Churchill xieħ li ma jridx ħalli rridni minn kienet patetika. Id-dinja kollha kienet taf li l-Churchill bħala il-Bulldog Ingliż li kien rnexxielu jirbaħ lil Hitler għat li wieħed jikkundanna jew ma jaqbilx ma ċerti deċiżjonijiet tiegħu kien leader kbir u oratur qawwi u bla dubju xejn ismu għandu post importanti fl istorja Lord Moran, it-tabib tijaw, jatina deskrizzjoni tant umana tal-aħħar żmien tiegħu bħala Prim Ministru. Churchill kien domina iċxena politika sa minn meta f'Mejju tal-1940 sar Prim Ministru. Il-gwerra kienet sejra ħazina l-Ingilterra u Churchill ta' 65 sena daħal għal dik il-battalja terribli. fl ewwel snin kien donnu waħdu jaqla daqqa wara l-oħra. Iżda ir-reazzjoni tiegħu we want more reazzjoni ta' korraċ u ta' ottimizmu meċċiet il poplu Inglis lejn ir-rebħa. Baqa' dejjem u jistinka sal-axħar. Kien iħoss li leadership tiegħu bħala Prim Ministru ħabib mal-President tal-Amerika maħbub mill-poplu Inglis ammirat mill-Commonwealth u mid-dinja kollha kien għad hemm bżonnu kien jibża li min jitħol warajħ ma jkunx kapaċi jimxie fuq dik it li ju kien konvint li l-Ingilterra kella bżon u li kienet l-unika triq. dik il-politika from a position of strength li kienet salva id-dinja mill komunizmu russu u Ċiniż. Kien hemm din il-fehma l-element uman li ma jemmettix li d-dinja tibdel u li tujt nis ta' li jifmuwa aħjar. Rrajna l-istess fenomenu psikologiku fi Spanja. Franco ba'a jgwerna b'listess metodu sa' kammit ta' 82 sena. Rrajniħ fil-Jugoslavia, fil-kasta Tito, u nista' nipa' nsembi. Some of the others, na' li al-Churchill ta' 80 sena fil-ktib ta' tabib tijaw Lord Moran, are not lasting as well as I am. They are feeling the strain and show it. Last night, Atlee came up to me at the palace. I could see he was quivering, and then he fainted in my arms. I am not very strong, but with Mrs. Atlee's help, I got him onto a couch. Poor Atlee. He is getting old. He is 72. Churchill, Kellomatmeni Lachar discoursed Churchill, pala Prime fo il periclu tal communismo fedinia, o fu etedida ta guerra atomica. What ought we to do? Which way shall we turn to save our lives and the future of the world? It does not matter so much to old people, they are soon going away, but I find it poignant to look at youth in all its activity and ardour. And most of all, to watch little children playing their merry games and wonder what would lie before them if God wearied out of mankind. Listes domanda li church we het oshin senailu, li kenyamel taspis li lu nifsu flacharsne intakaitu, nisto namlua lin namfusna el loom, actar el Meta Churchill għamil lahar diskors tijaw kien diġa taħ bosta publesi. Wara l-imsejħa swan song tijaw, Churchill briħ għaw i kien depress. U kif Lord Moran, tabib tijaw, dinna, ma kienx rrit li n-nis li kien postu għax ma kienx għadu tajja paliħ. I don't know why I am going. I feel very strong. I am really very well. Jitla il-politika wara 60 sena fea kien iġalu iħoss vojt kbir. U kien perswas, jekku jibqa prem-ministru, kien jista jatijom il-pariri tijaw. Kien jista jiskansom minn ħafna zbalji li kienu jista jamlu fl-inesperienza taħħom. Kemmix l bnedmin fid dinja kollha. Dakinar l-irtira fil 5 ta' April tal-1955, fil-ħodu għammis sodda u mar fit-tiqatakamartu f'ten Downing Street, iħares lejn il-parata tal-Horse Guards. Kien l tijaw bħala kap l-deki tradizzjoni splendida fi x-xeni tal-imperu ta li kibarmijaw u spiċċa wara mewtu. Jiena l-arrit insir Inglis lan u lan askoċċis bil-gazwira u bit-ċeremella. Jien rridnib amalti filjo di Paolo. Beda jisħon u jajjat fil-kafe premje Kelino Paċ, l-aqwa galoppi nazjonalista u l-iktar li simpatiku tazmin il-battalji gbar ma Lord Strickland. Kien zmin tal-integration fil ġranet tal-kesħa ta' jannaru frar qabel il-referendum, il-klikek favur u kontra kienu jiltaqaw fis-sala ta' ġewwa tal-Premier. Iżda fil odu klikka minnhom ta' xi veterani ta' l-Old Brigade Nazzjonalista kienu jħobbu jpoġġu taħt il-loġoġ ħdejn il-biblioteka jew faċċata tagħha. Kultant Kodniħu għosti immurniħu kafe baħhom u ma nafx kemmil darba għalbu u li jew libtu jiena fissaxna. Ftit bot minna kien ikunem madwar mejda sur ullo li iktar raġel asid li kod naf, moħ lek li kien jasallu l-isfel minn il u li miskin kien ikun id-dobba. Inti trit is sir inglis sur ullo jew tibqa malti kienu jistaqsuħ kien jitħaqa u ma Kien bnidem ġenwin u kien jemmen kull ma tajlu. Kien jirreċita il rosario buċi mġenġla fi knisja tal-erwieħ fil-qoddis ta' nofsenar. Darba tawx biex jgħajt tlet rekwija materni najdu għahna għal ruħ is-sur baldastare kamenzuli li kif għalulu miskin kienadu kif mit soptu u s-sur ullo fil-ħin ta' talba tal-mejtin għal l kongregazzjoni b'vuċi kważi kommossa najdu tlet rekwie materni arruħ s-sul dassare kamenzuli li għadu kif ħallina. S-sur kamenzuli li s-sur ullo ma kienx jaf u li kien jisma u bil-palju fidu bil-koruna fl kienu kien għoddu ħallina tassew bil-ħazda u bil, bil tal liħa il kafejjiet tana fl-modi kienu ċentri ta' ċajt, ta' sovjet, ta' saxniet politiċi kbar, ta' gbarijiet, ta' proposti ta' kummerċ, ta' negozju, ta' titoli u kol ta' xie pariri legali. Dan kollu b'solt. Illum minn ċenteżmi u tnax il-ċenteżmu ma tieħux ħlief il-kafè. U l-kafijiet u d dolġerijiet tal-lum ma jħabtu jiex ma ta' dari, tisma' n-nis ta' fuq 80 jitkelmu. Ġa' semmejt fl ewwel ktib li l-bizatza id-dolġerija tal fil-numru 62-63 u 64 bejn kulina u l-Borza li fetħet fl-1856. dall lahar kont jgħat inqalleb il-karti tal-familja u sibt il-kont tal-mammudija ta' meta twildet marti. Kien kont ta' bizazza. Ġenna tal-art kien dik. 36 ġelat, 5 tartal helu, ratal pastini petifwa, nofsar tal-ċikkolatini, zewċ cakes, fingers u wafers. Ta' fu kien il-kont ta' dan kollu? lira, tlettax il-xelin u tlett soldi. U kienu ġelati u kienu helu li illum ma s-sibx falom. Kafe tajjeb u dulċir tajjeb daqs bizatza kien urzi li fetax ftit qablu jew warajħ. Kien fi strada rjali fejn illum em Regency House dawk il kwinet kolla. Dak kien helu u dawk ġelati kienu jajdu li xjuħ bid bete li forsi zidu t-sokkor b'dawk il-pasti tajba ta' dan urzi li kien dulċir iħor taljan. Kellu wisfelu fuq. Fuq kienu jisiru l-pranzi għax kienem restaurants. Urzi kellu ħafna bib Maltin u darba fis sena fl istaċun tal kaċċa kien jorganizza xalata fil-post li kellu ħaddingli li bat għadda fidejn il-familja La Rosa de Cristoforo. Orzi kellu ħafna siġar ta' zebbuċ fil-post marruf bħala San Paul tal-Pitkali, għalli issur sur Vincenzo La Rosa waqt li ħadna kafe fl Il-familja Il ta' Missiri kienu kolla legali. Missiri marriċ isir avokatu u koll u sar enologu u ġi Malta u għamel vignetto ta' xi 45 tomna fejn Orzi kellu zebbuċ urzi kien jagħmel iż zejt u kien jippreżenta ż zebbuċ tiegħu mimli mal-grokkijiet għal qabel l-pħala bħala aperittiv. Jajdu li dulċir ta' urzi meta mar ma' rubino li baqa' famux l lum għal kassatella tiegħu. Is-Sur Vincenzo La Rosa li l-lum għandu fuq 84 sena beda jirrakkonta kif jafu u jiena li nħobb nisma' lil min għandu xi jgħidu għattajt sijaw nofs miaw minajr mandonajt. B'dik il-kikra kafe u d-dimna tkellimna fuq il-kafejiet kolla tal fuq bizatza u fuq blackli, zewġ dulcidi li kienu jatu, wieħed il-ġelati u l-kafe l-italjana u liħor it te bliskons u bil cakes l-ingliza. Tkellimna fuq il-kafe kummerċ fejn illum em kordina. Qabel l-ewwel gwerra dak il-kafe beda jkanta għax dak il-kafe kien kafe Chantan bl-artisti frostiri. Kien protesta l isqof u bosta nisa kienu jmorru jistennew li l-żwieġhom joħorġu u jagħmlu l xenata. Sa fl aħħar il il-propjetari ħadu il kafe Chantan fi strada stretta u taw l-isem ta' Rexford. Il-kafe kummerċ bla freski ta' Giuseppe Kali kollox fis saqaf sar ċinomotografu u wieħed mill-proprjetarji spiċċa biex fetaħ l-internazzjonali il-kafe ta' fejn hemm il orti fl modi l-artisti tal-kafe Chantan kienu sqallin u ġili Franċiżi, tradizzjoni antika din ukoll għat li mux sabiħa għalix il grammastri kienu jippermettu li ħafna nisas għallin ta' kondotta l biex kem jkun il-kavalliri jħallu il nisa maltin bi kwitum. Walek, dari meta mara tajjar l-loħra vera sqallija kien insult kbir. Dawn it fajli sqallin baqaw jiġu sa' l ewwel gwerra. Kull ġenerazzjoni għanda taħħa. Bejn iż-żewġ gwerer, il kafè internazzjonali u l kafè premier, kienu jġu mimlija bl artisti ungerizi tal rexford tal silver eagle tal furjana u tal egyptian queen ta' fejn il-pjazza. Miskin, Monsignor Dandria, bil-ġoventu kattolika kella l-gallerija ta' faċċata ta' din l-Egyptian Queen. Kien id-daħħanna ġewwa meta tal artisti taħħa kienu jħorġu għall-arja. Illum ħafna mit-turisti u kultant xuħut mis Maltin tarom fil-kafajiet bizzokra barra fil-veru sens tal-kelba. Mux kif kienet tajt nanti, meta kienet tara li l-xaħat ftit skollat. Tan drajna naraw kull xor fil-kafajiet li zgur li għat ma jgħaddinna minn rasna li l-kafajt wielet biex għal meditazzjoni religjuza matul il-lejl. Il-kafe skopriħ raġel għaddis tal-Mokka fis seklu 8. Daqs mit sena wara ma umettu, u beda jatiħ l mistiċi misilmin biex jifilħu jaddu l-lejl jitolbu u jimmeditaw. Il-Mokka fil-Jemen għanda klima li ti produċi l aħjar kafe ta' dinja. Imbat ħadfuħ fuħ il-negozjanti tal-Mekka li fetħu l-ewel kafijiet daqs u sena ilu fejn il nies tal-post u nistħajjel il-pellegrini wara l-pellegrinaċ kienu juqodu madwar mejda għal-frisk jisamaw il-mużika jilabu l-skakki u jixorbu il-kafe bil moka sħun u bla zokkor -so kif suppost li il-kafe għandu jinxtorob. Ma nistħajjelx illi id-dilettanti il tal-skakki tħana bħal Erin Serracino Inglot, Carlo Gio, Frisk, Vanni Sola, Surrizzo, l-avukat Gatt tal-ħamnun, l mejet li ġili għaddew fil-kafe premier s-sejat ċassi jistudjaw il-mossa li għandhom jamlu, qatt għaddilom minn rasom illi kienu id denti tan nies tal-Mekka tas-seklu disa. Mil-Mekka il-kafejiet marru fil-Kajr u mil-Kajr għas-Sirja, mis-Sirja għaddew f-Kostantinopoli minn Kostantinopoli waslu Venezia u iktar Londra. Bejn l-1640 u l-1690 il-kafejiet daħlu fl-Ewropa kollha. Fil-kumidja ta' Goldoni bħal Ventaglio niltaqgħu mal-kafejiet ta' Venezia bl-avventuri kollha fihom. Venezia mbagħad fis-seklu 19 semmit għal kafè famuż tagħha il florian fejn kienu jpoġġu ta' fama internazzjonali bħal Gaspare Goggi novellista li kiteb l-istoria ta' Toronto li jisperat iktar minn mit sena wara li l-Puccini jikteb l-aħjaro pratijaw bħal Rousseau il-filosofu li wassal għal rivoluzzjoni franċisa u bħal Lord Byron u jħed mill-laqwa poeti inglisi li kien jadura Venezia u jobot l-Malta għax taraċ u kien f'Pariġi wkoll l-aqwa kienu jiltaqgħu fil-kafejiet u fl-istess kafè, il kafè de la Regions. Kienu poġġu Robespierre li qata tant irjus Didero u Napoljun meta kien għadu daqsxejn ta' tal-artillerija. Meta l-avukat Giuse Mizzi, l-editur tal-ġurnal il-Malta, kien ikun fil-kafe internazzjonale jiġbor il, il notizzi ma kien jagħmel xejn ġdid għax l-ewel ġurnalisti ingliżi kienu jamlu palu, jew aħjar u kien jamel bħalu. Anzi, il-ġurnal fid-dinja twielet ġo kafe f'Russell Street, ħdejn Covent Garden. Dan il-kafe kienu jiltaqgħu il poeti Dryden u Pope u l-ewwel żewġ essayists Addison u Steele. Steele fl-1709 beda joħroġ tliet darbit fil ġimma it-tatla li fih kien jiktab u Addison kienu essays ta' sens komun kbir li jikkommentaw fuq il-ġrajja u fuq il-ħajja ta' soċjeta. Fl-1711, meta spiċċa it-tatla, Addison beda kull kuljum l spectator u kien mimli aneddoti, kritika, deskrizzjonijiet u humor u bada il-mod Addison u stil, li kien jikteb ħafna mill-essays tal-spectator, għalmru l-Ingliżi ta' zminom ikunu moderati, tolleranti u prattiċi. U ek, beda il-ġurnal fid-dinja. Ma nistax il li l-kafejiet tagħna kienu jisperaw il-moderazzjoni bħal dan il kafeta ta' Russell Street. E min ma nasbu biex niftemu il-li il-kafajiet ingliżi kienu kolla ċentri ta' moderazzjoni. F'Londra, fis-seklu 17, kienem kafajiet għal-gosti ta' kulħadd, Iliktar l zvok popolari tal-ħajja soċjali Ingliża bħalma kienu barra kollox f'pajjiżna fis-seklu 19 u fil-bidu tas-seklu 20 qabel ma ġew iċ-ċinematografi u fix-xhur meta ma konx ikonna teatru. U f'Londra kellhom kif kellhom f'pajjiżna meta l-vot kien limitata għal ftit nies, politika tan kbira li r-Re Charles it-tieni jala um, imma mar nesċilux. U kull kafe kellu il-klikek karatteristiċi tijaw bħal ma aħna. Il-kafe ta' St. James, f St. James Street, kien il-ċentru tal-Wigs, il-Grecian, fl-Strand, kien il-ċentru tal-letterati tal u tal-artisti. U minn kafe iħor f'Tower Street u wara f'Lombard Street, fejn kienu poġġu negozjanti u n-nies tal-vapuri biex jihdu l-aħbarijiet li kienu jiġu minn barra ħarġet Lloyd, l-aqwa kumpanija tal-assigurazzjoni tal-bastamenti tal-merkanzija. Lloyd, il-proprietarju tal-kafe fl-1696, beda jistampa Lloyd's News u mbaħt Lloyd's List għal-klienti tijaw li kienet tati il-movimenti tal-bastimenti kolla. Għuwnek, eżis semmi għaj konna nifum il-rakkontana l-lum. li għed tisemaw Right Malta Tembidel ta' Herbert Ganado. Radio 101 għaddu kif waslilkom dan il programm bil-permes ġentili tal-familja Ganado. Publikazzjoni Klab Kodba Maltin recording engineer John Bruno Ari Manuel Cauki